Kollox kienu sparati 6 tiri lejn l-avukat Carmel Kirkop u 4 minnhom laqtuh. U għant laqat il-fuq mill-qatt min-naħa ta' qudiem u ta' wara. U dawn kienu tiri li kkawżawlu diversi feriti li waslu għal-mewt tiegħu. Dan ħareġ meta tlieta kompla l-ġuri tal-maskar li jistadħal fil-11 jum tiegħu, kif beda jiexed is-surġent Jonathan Attard li huwa espert balistiku. L-avukat Kirkop li kellu 51 sena kien instab mindut fadira dem wara li ntlaqat minn 4 tiri f'daru u f'sidru f'kumpless ta' garaxxijiet b'ħafna solari qrib l-iskola primarja ta' Birkirkara. Huwa kien inqatel fit-8 ta' Ottubru tal-2015. F'dan il-ġuri 4 irġiel. L-aħwa Adrian u Roberta Ġus magħrufa aħjar bħala tal-maskar flimkien ma' Jamie Vella u George De Giorgio huma akkużati bl-involviment fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u tal-avukat Carmel Kirkop. U għat jiġu akkużati minn ġurija ta' 9 persuni. Mamula minn 6 irġiel u 3 nisa. L-akkużati jaffaċċjaw sentenza ta' omor il-ħabs jekk jinstabu ħatja. Is-surġent Jonathan Attard qal li huwa prepara rapport mal-brigadir Morris Kalleja li llum huwa mejjed wara li esperti balistiċi marru fil-kumpless fejn inqatel Kirkop. Waqt ix-xhieda tiegħu l-ispettur Sean Pony spjega kif hu kien responsabbli mill-arrest ta' Adrian Ġus fejn fil-karozza tiegħu instabet sustanza kannella li kienet taħlita ta' paracetamol u kafeina, sustanza li normalment titħallat mal-kokaina. Mill-karozza ġie elevat ukoll mobile u 3,000 euro fi flus kontanti. Min-naħa tiegħu l-ispettur Leiden Zammit spjega kif hu kien involut fl-arrest ta' Jamie Vella li kellu residenza ta' 4 solari li fil-basement tagħha kien hemm 4 karozzi, Volvo, Citroen, Mercedes u BMW. B'ispettur ieħor jgħid li fid-dar tiegħu instabu total ta' 10 mobiles. Fil-jum li ġie arrestat Vella qal lill-pulizija li kienet jistennihom hekk kif kien jaf ċertu nies li fetħu ħalqhom. Il-ġuri se jissokta l-4 filgħodu.